Jien tallimt ħafna matul dan 5 snin, tallimt ħafna dwar il-poplu tagħna, tallimt ħafna dwar l-aspirazzjonijiet tal-poplu tagħna, tallimt ħafna mit-tfal, tallimt ħafna miż-żgħażagħ, tallimt minn kull esperjenza li għaddejt minnha. Hekk iddeskriviet il-5 snin li għaddew il-President Marie-Louise Coleiro Preca fl-ogħla kariga tal-pajjiż. Kienu 5 snin imma ta' pożittività u kienu naturalment ukoll kien hemm esperjenzi li ma kienux daqshekk pożittivi, imma din hija l-ħajja, ġifieri jkollok itluħ u ninżul. F'intervista ma' One News il-President tkellmet dwar il-bidliet li qed iseħħu fis-soċjetà Maltija u qalet li maħniex poplu omoġenu. Jiddispeċini għal min jagħmel kritika li ma jkunx qed jifhem x'qed jiġri. U kont nitkellem dwarhom dawn u ħanibqa' nitkellem dwarha din għax din hija realtà ta' pajjiżna. Qalet li jekk ma narfux x'hemm illum u x'jista' jkollna l quddiem inkunu qed nagħmlu bħal nama. Jien nippreferi ma nagħmilx bħall-ostrich, jien nippreferi ma jkunniex xokkijiet, jien nippreferi li pajjiżna u s-soċjetà tagħna u l-komunitajiet tagħna nippreparaw irwieħna lihom. Il-President qalet li l-globalizzazzjoni ġib aspirazzjonijiet ġodda l-popli kollha. Sostniet li bħalma f'pajjiżna u bosta ħaddiema barranin u minkejja li għandna sitwazzjoni fejn kważi kulħadd għandu xogħol, bosta Maltin xorta jħarsu għall-impjieg barra minn xtutna u dan biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Għandux ikollna biża' li għandu jkollna għarfien u rispett. Mistoqsija tarax il-bżonn ta' bidla fir-responsabiltajiet kostituzzjonali, il-President qalet li wasal iż-żmien li npoġġuh taħt il-lenti. Għaddejt minn ċertu sitwazzjonijiet fejn nara tkun f'gaġġa, jiġifieri tkun f'gaġġa kostituzzjonali, jiġifieri jekk imbagħad inti tħares li l-gaġġa tibda tgħid jinqeda f'gaġġa. Sostniet li waqt li temmen li responsabiltajiet tal-President għandhom jibqgħu mhux eżekuttivi, qalet li hemm bosta eżempji ta' pajjiżi oħra li għandhom xi ftit setat, fosthom li jkollu seta tal-casting vote bħala President tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Għandna ċirkustanzi ta' presidenti mhux eżekuttivi li pereżempju meta tiġi liġi mill-Parlament. Għandhom il-fakultà li jekk jaraw li hemm xi ħaġa li ta' min jiġbdu attenzjoni jerġgħu jibgħatuha għar-rikonsiderazzjoni. Dwar ir-riforma kostituzzjonali, il-President qalet li rat rida politika kbira mill-partiti politiċi biex din issir u tamat li din titwetta għaliex fi kliema inħela wisq żmien. Għandna bżonn kostituzzjoni li tkun tassew relevanti għas-seklu 21. M'għandniex naħlu iktar żmien ħalli nsaħħu l-istituzzjonijiet tagħna, ħalli l-poplu jkun iktar parteċipattiv. Għandna bżonna din. U m'għandux jinħal aktar żmien. Mistoqsija x'kienu l-isbaħ mumenti tal-presidenza tagħha, Coleiro Preca kienet skjetta. Jiena il-laqgħat li kelli man-nies u speċjalment ma' tfal u żgħażagħ. U jiena tallimt minn kulħadd anke minn kritikani u kultant ngħid aġġel, kritikani hekk fl-arja, imma mbagħad mit-tfal u żgħażagħ tallimt wisq. U vera nixtieq li l-politiċi tagħna jifhmu kemm hemm bżonn il-parteċipazzjoni ta' tfal u żgħażagħ tagħna b'mod strutturat. Mistoqsija dwar il-ġejjini tagħha, issa li mill-ħamis talaq dan il-kapitlu f'ħajjitha bħala kap ta' stat, il-President assiguratna li mhix se tieqaf hawn. Għandi ħafna ħeġġa u eċitament biex inkompli x-xogħol li bdejt fil-żewġ fondazzjonijiet, waħda l-fondazzjoni privata u taħdem fuq 12 proġett soċjali diġà, u naturalment imbagħad il-fondazzjoni għal ġid tas-soċjetà. Hemmhekk għandna diġà programm ġifiri pjanat kollu, program pjanat, għamilna ħafna xogħol, tul l-aħħar 4 snin u nofs, naturalment nħarsu l-qudiem biex inkomplu naħdmu brisq il-ġid tas-soċjetà tagħna. Jekk ma nsibx nagħmel nivvintaħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.